Fit-tmiem il-ġimgħa Casa della Madonna di Manresa fil-Furjana jew aħjar il-binja li sservi bħala l-kurja tal-Arċidjoċesi Maltija fetħet il-bibien tagħha għall-pubbliku. Dan biex kulħadd ikun jista' jara u japprezza x-xogħol li tagħmel fis-soċjetà Maltija anke permezz ta' diversi għaqdiet li għandha taħt il-patronċinju tagħha bħal Caritas, il-Fondazzjoni Sebħ u d-Dar tal-Providenza. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta, Michael Paceros, tkellem dwar l-aspetti storiċi tal-binja. Din il-binja, dan il-palazz li għandu 280 sena, għandek il-refettorju, għandek il-kappella, għandek il-kripta, kollha huma postijiet storiċi u tajjeb li napprezzaw ukoll il-wirt kulturali tagħna ukoll. Dan il-palazz serva wkoll ta' seminarju u kien fl-1977 li l-amministrazzjoni tal-Knisja f'Malta imxiet mill-binja li kellha fil-belt għal dan il-palazz fil-Furjana. Fost il-postijiet li nfetħu għall-pubbliku kien hemm il-kripta li fetħet għall-ewwel darba u li fiha artal akkumpanjat minn xelter taħt l-art. Apparti minn hekk il-pubbliku se tara l-proċess ta' restawr ta' dokumenti. Dan kollu jmur jitfit ma' restaw li sar fl-aħħar snin fil-Kurja kemm minn barra u wkoll minn ġewwa f'postijiet bħal sakristija. Matul il-jumejn li l-Kurja kienet miftuħa, saru diversi laqgħat biex dawk preżenti jifhmu aħjar diversi għanijiet li għandha l-Arċidjoċesi.